Rosa Martinez ser tkun id-direttur artistiku tal-Bjennale li jiġi organizzat kull sentejn f'Malta. It-tema tal-Bjennale tas-sena d-dieħla hija Clean, Clear, Cut. Ma' TVM News, Martinez, li kienet ukoll id-direttur artistiku tal-Bjennale ta' Venezia, spjegat li t-tema magħżula tnebħet miż-żonur, ġebla Maltija. Irrimarkat li dan il-kunċett huwa sejħa l-bidla fis-soċjetà. There are 3 verbs: clean, clear, cut. Like with the stones. Iċ-ċermen ta' Heritage Malta u l-President għal-Multa Biennale d'Art 2026 Mario Kutajer qal li fl-edizzjoni tas-sena d-dieħla is-siti storiċi tal-pajjiż se jservu ta' pjattaforma artistika b'enfasi fuq il-Mediterran bħala l-epiċentru għal-bidla fid-dinja. Lan huwa li ninterpretaw bl-arti kontemporanja l-istorja tagħna biex insiru nafu iktar aħjar lil nafusna. Il-Ministru għall-Wiet Nazzjonali Owen Bonici fisser dan l-avveniment internazzjonali bħala opportunità biex l-artisti Maltin u barranin jaqsmu flimkien it-talenti artistiċi. Kun hemm ukoll il-parteċipazzjoni tat-talent lokali u fil-fatt din hija pjattaforma oħra għall-artisti lokali li għandhom opportunità jeżibixxu it-talenti tagħhom quddiem udjenza internazzjonali mill-isbaħ. Il-Biennale 2026 se jsir bejn 11 ta' Marzu u 29 ta' Mejju tas-sena d-dieħla.